L-Assoċjazzjoni Maltija għall-Assigurazzjoni qed turi l-appoġġ tagħha għal proposta leġislattiva imresqa mid-deputat Laburista Amanda Spiteri Grek, Right to be Forgotten, imirata lejn persuni li jkunu welbu il-marda tal-kanċer. Dan itqal fis-Sunday Times li tkellmu mal-assoċjazzjoni u rew qbil ma dak imressaq mid-deputat Spiteri Grek, filwaqt li jelenkaw il-bżonn ta' aktar dialogu f'dan ir-rigward, fosthom bil-mod kif jevalwaw ir-riski l-kumpaniji tal-assigurazzjoni. Dan il-liġi mresqa mid-deputat Laburista Amanda Spiteri Grek hija maħsuba sabiex tgħin lil persuni li jkunu qelbu l-marda tal-kanċer billi ma jkollhomx għalfejn isemmu l-passat mediku tagħhom meta jgħaddu 10 snin fosthom mal-banek, mal-kumpaniji tal-assigurazzjoni u anke ma' min jimpjegahom. Dan filwaqt li jekk huma kienu morda meta kellhom inqas minn 21 sena, dan il-perjodu jkun ta' 5 snin. Fil-fatt meta tnediet il-konsultazzjoni brabta ma' dan kienu diversi persuni li qasmu l-esperjenzi tagħhom, fosthom fejn kellhom iħallsu prezzijiet ogħla jew saħansitra ma setgħux jaċċessaw qatt ta' servizzi, anke meta kienu welbu din il-marda. Kellim għal din l-assoċjazzjoni qal li huma kienu involuti fil-konsultazzjoni kemm brabta ma' din il-liġi kif ukoll fl-iskema li kien introduċa l-Gvern bl-isem ta' New Hope fejn jiġu assistiti persuni li jridu jagħmlu assigurazzjoni ta' life insurance sabiex isiru sidin ta' djarhom.